Inselmilkom u nistedinkom għal 180 riflessjoni 3 minuti mal-Patri. Fis-silta tal-Vanġelu ta' dan is-sitt ħadd tal-Għid, Ġesu jfakkar lilu nnifsu u lill-Apostli waqt l-aħħar ċena aw lil-lejl tal-passjoni tiegħu fl-imħabba tremenda tal-Missier għalih, imħabba li Ġesu xtaq ħafna jittrażmetti lid-dixxipli tiegħu. Kif ħabbni Missieri, hekk ħabbejtkom jien, ibqgħu fl-imħabba tiegħi. Kemmu sabiħ meta niftakru u nġibu quddiem għajnejna għal dan Ġesu mimli, imġennen fil-veru sens tal-kelma matul ħajtu kollha, matul il-ministeru pubbliku tiegħu kollu b'mod speċjali sal-għotja tiegħu fuq is-salib, imġennen bil-imħabba tremenda tal-Missier għalih. Ġesu li jħossu maħbub intimament fl-umanità tiegħu mill-Missier tas-sema. Imħabba li tispruna f'Ġesu ubbidjenza sħiħa lejn ir-rieda tal-Missier. Fil-fatt f'dan id-diskors Ġesu jinsisti li hu baqa' fil-kmandament, fil-kelma, fir-rieda tal-Missier. U jistieden lilna nagħmlu bħalu, ibqgħu fl-imħabba tiegħi. Min iħobbni iħares kelmti. Dan iż-żmien tal-Għid sabiħ immens li mhux biss fih inġibu lil Ġesu li ngħata lina u li qam minn bejn l-imwiet, inġibu wkoll quddiem għajnejna il-ħajja ġdida li nixtiequ, anzi li jixtieq li Ġesu jixtieq li aħna ngħixu bil-qawwa tiegħu. Il-ħajja ġdida tal-imħabba. Ġesu jixtieq jiftħilna qalbna għall-imħabba tremenda li l-Missier għandu għalina permezz tiegħu biex imqanqlin ta' kuljum minn din l-imħabba aħna nobdu il-kmandament, ir-rieda, il-kelma tiegħu biex bħalu nibqgħu fl-imħabba. Jekk l-imħabba tal-Missier xprunat lil Ġesu biex jingħata għalina l-koll fuq is-salib, hekk Ġesu jfakkarna illi aħna li niġu mġenna mill-imħabba tal-Missier mistiedna nħobbu lil ħutna. Mistiedna nħobbu lil xulxin kif ħabna hu. Tkun l-ikbar xhieda tal-imħabba tiegħu li nożżu fil-qalb tagħna. Ikun l-ikbar sinjal li aħna verament nkunu wasanna illi ngħixu il-ħajja ġdida li jagħtina Kristur xost. U jsejħilna għal din il-ħajja ta' mħabba. Mhux intom għażiltu lili, imma jien għażilt lilkom biex tmorru tagħmlu l-frott u l-frott tagħkom jibqa'. Inselmilkom u l-Mulej jagħtikom is-sliem tiegħu.